li huma dawk il-postijiet fejn taħsbu illi għandu jkun illegali kważi li ddaħħal il-mobile miegħek. Jiena naf. Tix naraw x'qalunna n-nies. Iva. Ma mbaħħan fottikom għax jekk isemmu xi ħaġa ma tan-nies. jaqbitx, ma jagħmilx sens. La aħna mbagħad naraw x'qalunni. Diġà rajtna Għax kalla nitħajru. Mela, ħanibda jien. Jekk toħod jien. L-istudju. Mela, jiena naħseb illi m'għandux jidħol il-mobile, ġifieri ħtija tiegħi f'restorant. Waqt li qed tiekol mal-familja Ħafna minn nies qalu vera. dik. That's good. Restaurant. Għax tipo meta tmur tiekol, sakemm ma tmurx tiekol tipo ġo restorant minn dawk illi kif Dejk. għatuni ċansa xat tipo tmur tiekol restorant għal-ħeffa ma tmur biex tgħaddi daqsxejn ħin ta' kwalità mal-ħabib, ħabiba, familja mara, ma tiekulx il-mobile. Fli aħna d-dar qas waqt li kell ħamma nużax. Anka ħana nippruvaw ma nużawx. Ma nistax ngħidlek. Jiena konsenejt. Għax imma li nasal id-dar Jiena d-dar ma nużax. nitilfu. Tantu hekk li fis-7 ta' filgħodu nibda nfittxu sewwa. Jiena hekk nixtieq. Jiena dik naħseb nixtieq. Xiex. Id-dar. Li kif tasal id-dar mu wara x-xogħol. Kif jista' Għal ma tgħid hekk inti, għax Ġieli aħna ħalet nkun nafu bil-karozza, x'insajjar, x'għamilt Le, ma imma lasfu. vera nixtieq. Imma ma tkunx ma- tista' tagħmel influencer. Imma Le, insomma, i tixtieq, ma tagħmilx, ma tixtieq. Ix-xewqa. Hemm ħafna affarijiet li Nixtieq kont miljonarja. Le, ma tagħmel sens. Tagħmel sens. Għax ħanajdlek vera ġili nasal mix-xogħol, eżempju pal-bieraħ wasalt mix-xogħol u ma missux. Fimt ġifieri nitfgħu esajd u ma Għażin, missux. Skużawni.